Fl-aħħar ftit sigħat pajjiżna esperjenza il-mewt ta' 4 persuni oħra kawża tal-COVID-19 biex bekk f'temp ta' jumejn tilfu ħajjithom 6 persuni l-ar 48 siegħa minn Marzu l-hawn fejn jitlu fatalitajiet biex bekk it-total ta' vittmi issa tela għal 71. Fost is-6 vittmi kien hemm raġel ta' 54 sena illi daħal l-Isptar Mater Dei fil-25 ta' Ottubru u ttestja pożittiv dakinhar stess waqt li fħajtu l-ħamis kmieni filgħodu. Dan filwaqt illi miet ukoll raġel ta' 63 sena illi daħal l-Isptar Mater Dei fit-12 ta' Ottubru u ġie konfermat pożittiv għal COVID-19 dakinhar stess u miet fl-Isptar Mater Dei. Aparti dawn l-irġiel, bil-lejl tħabbar li miet anzjan ta' 83 sena li kien ittestja pożittiv fl-ewwel ta' Novembru u miet fl-Isptar Monte Carmeli fejn l-anzjan kien residenti u ma jidirx illi kien ibati minn kundizzjonijiet oħra. Imbagħad kmieni filgħodu tħabbar illi miet ukoll raġel ta' 75 sena. Dan ir-raġel kien iddaħħal l-Isptar Mater Dei fit-3 ta' Novembru u ġie konfermat pożittiv għal COVID-19 l-għada fl-4 ta' Novembru u miet matul il-lejl. Intant il-ħamis tħabbar illi fl-aħħar 24 siegħa fil-Gżejjer Maltin ġew reġistrati 174 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każi attivi issa jitilgħu għal 2145. Marzu sissa it-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus jammonta għal 6981 bejn l-erba' u l-ħamis fiequ 93 persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 4765. Intant mill-84 każ li tħabbru tul il-jum tal-erba' 13 il-każ kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentament, 11 il-każ minn fuq il-post tax-xogħol, 3 każi importati u 2 każi oħra minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 55 persuna ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus. Minkejja żieda fin-numri bi 822 każi ġodda fl-aħħar 6 ijiem biss, il-Prim Ministru Roberta Bela qed jibqa' jfarfar l-indeċiżjonijiet tiegħu fuq il-poplu Malti u Awċi. Inutli tagħmel miżuri restrittivi wisq meta inti taf li l-karatteristiċi tal-popolazzjoni tiegħek tal-poplu tiegħek mhux se josservaw. Ngħid li pajjiżna kellu suċċess fil-kontroll tal-pandemija. Francesco Catania, għal Net News.